kieku fid-dinja il-bnedmin kienu kollha ta' sess wieħed. Inni ħafna naħseb fuq dan. Din hija silta mis-sejħa ta' Sarit mill-pinna tal-mibki Francis Ebejjer bħalissa ġewwa Drama Center il-Bla tal-Bajda qed isiru il-provi għal din il-produzzjoni li ser tittelef fil-31 ta' Jannar fis-7:nofs ta' filgħaxija. Taħt id-direzzjoni ta' Dominic Sajt flimkien mal-atturi Michael Shortino, Alan Fenech, Marisa Aquilina, Jennifer Serafa u James Aquilina. Is-Sejħa ta' Sarit hija waħda mill-aktar plays interessanti tiegħu. Bażikament hija radiodram għax fil-bidu tal-karriera tiegħu Ebejjer beda bħala radiodrammi kien hemm Is-Sejħa ta' Sarit, Bwani, Ir-Rewwixta ta' Swabo kien hemm oħrajn. U għada valida sal-lum għal fatt li x-xogħol kollu ta' Ebejjer fosthom Is-Sejħa ta' Sarit jitratta dwar il-bniedem f'konflitt fir-relazzjonijiet tiegħu ma' nies oħra. Sarit toffri dak li huwa misteru biex ngħidlek fejn għandek persuna illi għaddit minn ħafna konflitti biex timmatura, però ovvjament il-bniedem irid iħallas il-prezz ta' kull ħaġa li jagħmel. U f'din il-storja Sarit Ebejjer irnexxielu joħloq xibka ta' nies li inqabdu f'destin fejn iċ-ċirkustanzi tagħhom ġelhom ibatu biex huma jikbru. U kollox jiżvolġi dwar dan Sarit. Interessanti ngħidu wkoll illi anke l-isem Sarit kważi huwa Malti. U anke fl-istorja is-Sejħa ta' Sarit nistgħu ngħidu illi tistanka ma isseħħx Malta. Però apparti hija irrelevanti jekk isseħħx Malta jew le, l-istorja, s-sinifikat, it-tema hija universali fejn għandek il-bniedem illi għandu il-mixja eterna sakemm idum f'din id-dinja biex ngħidlek biex ifittex il-verità, jipprova jagħmel analiżi ta' dak kollu li għamel f'ħajtu, ifittex il-kuntentizza, però ovvjament ħafna drabi il-kuntentizza tkun forma ta' xibka fejn inti taħseb illi sibta, però toħloq konflitti, toħloq traumi għal nies oħrajn u fis-Sejħa ta' Sarit dak li jiġri. Fejn għandek dan il-bniedem Fernand illi għax huwa żagħżugħ bħal żgħażagħ l-oħrajn kollha mimli avventura, mimli ħajja, mimli spirtu biex ibiddel id-dinja, jinqabad f'sitwazzjoni fejn kien jalmu Sarit illi jagħmel żball kbir u jgħaddi żmien, però kif jgħidu u anke kif jgħid Ebejjer stess għax jiena wkoll kelli x-xorti li nidderiġi waħda mill-plays ta' Ebejjer kien għadu ħaj infatti kienet Bwani illi Ebejjer dejjem jgħid il-passat jiġri warajk u jibqa' u f'Sarit dina hija ovvja ħafna li għandek il-karattri kważi kollha illi il-passat tagħhom tajjeb jew ħażin qed jiġri warajhom, qed jitturmenthom, qed ifakkarhom. Nara bħal meta tgħid id-dnub ma jorqodx. U fis-Sejħa ta' Sarit għandna din it-taqbida ta' wieħed mill-karattri Fernand, il-karattru prinċipali, fejn jinqabad f'xibka fejn l-iżball li jagħmel fil-passat jipprova b'xi mod jiġġustifikah, jirranġah, isib xi forma ta' bilanċ, però ovvjament ċirkostanzi jkunu aktar traumatiċi milli ħasebu. Ebejjer huwa il-missier tal-kitba f'Malta u inħossi li minn żmien għal ieħor nies ta' din il-kwalità ta' ċertu kobor kbir f'dak li hija letteratura, dik li hija kitba, illi għandna nirrispettaw. Infatti f'dan ix-xogħol tiegħi Sejħa ta' Sarit wara ħajkun hemm anke diskussjoni, ħajkun hemm anke t-tifel tiegħu Damien Ebejjer u fost oħrajn ħajkun hemm anke nies illi ħadmu fosthom Carmela Zoppardi, il-kritiku Dr. Paul Xwiereb, Lino Farrugia u Damien, ovvjament kien hemm ukoll nies fil-panel. F'dan ix-xogħol li huwa xogħol esperimentali jiena flimkien ma' Joyce Grek li hija l-prinċipal tal-iskola, ibbażajna x-xogħol illi ġibna atturi bħala mistiedna fosthom Sarit ħajdem ma' il-veteran Michael Shortino. Imbagħad għandna 3 studenti li għadhom qegħdin jitgħallmu illi l-idea hija illi inrawmuhom fl-istessin tuhom opportunità biex jirrextaw u jkollhom xogħol ta' ċertu intensità illi flimkien ikun jistgħu ma' atturi veterana u tutors oħrajn ta' din l-iskola ikollhom din l-esperjenza li huma jkunu jistgħu jikbru fl-esperjenza u anke jitalmu illi kollhom l-udjenza u jaraw x'inhi din is-sensazzjoni tat-teatru li inti taħdem xogħol Malti li jkollok udjenza. Sarit
hija komplessa, hija sempliċi fil-ħsieb tagħha, imma fl-istess ħin issaqsi ħafna domandi. U dawn in-nies li qegħdin jirrispondu għas-seħħa ta' Sarid, tibda tgħid imma da Sarid minnu. U hawnhekk fejn Ebejjer kien barra li kien jagħtina id-direzzjoni strettissima bil-vuċijiet li kien jixtiequ ma mbagħad wara kien hemm ukoll il-ħsieb u l-ħsieb ta' Ebejjer dejjem kien ikun ta' xi ħaġa li wieħed irid jaħseb u jeżamina xi tajt il-ħajja, jeżamina eżattament l-eżistenza tal-ħajja. Dik hija Sarid. Din il-lejla Ebejjer li ser tittella nhar il-Ħadd 31 ta' Jannar hija bla ħlas. Biex tirriserva il-post ċempel fuq 21220 jew ibgħat email fuq malta.drama.center@gov.mt. Għal aktar informazzjoni dwar id-Drama Center u dwar il-courses li joffru sur maltadramascenter.com.